L-attività Dawl Fiskiet se tkun qed issir fl-10 ta' Diċembru fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Dan għaliex ħadd m'għandu jgħix dawn iż-żminijiet ta' festi waħdu. Kien dan l-appellu waslet Sara Bajjada fuq il-midja soċjali tagħha kif stqarret li f'dawn iż-żminijiet ta' festi hemm min iħoss solitudni kbira. L-istess bħalma ħasset meta saret u esperjenzat responsabbiltajiet ġodda. Il-miliet dejjem jidher bħala l-istaġun ta' ferħa l kulħadd, ta' dawl, tal-familji maquda. Ma niftakar l-ewwel sena tiegħi bħala omm u flok ħassejtni mimlija bil-ferħ, kelli vojt u niket kbir. Dak iż-żmien kont inħossni waħdi u li ħadd ma seta' jifhimni, anke meta kont imdawla b'ħafna nies. Kulħadd kellu Christmas perfett, speċjalment fuq social media, u jien kont għadni qed nitgħallem ġar responsabilità ġdida, ejja u emozzjonijiet li stess ma stajtx infissirhom u solitudni li kienet tidwi ma' kullimkien mingħajr ħadd ma kien jaf. Huwa proprju għalhekk li saret torganizza din l-attività fid-Dar Ċentrali li se tinkludi panel li se jaqsam rakkonti u esperjenzi. L-udjenza wkoll tista' taqsam xi storja ma' dawn kollha preżenti. Fl-10 ta' Diċembru ingħaqdu miegħi għall-attività Dawl Fiskiet ġewwa d-Dar Ċentrali fis-7 ta' filgħaxija fejn se nitkellmu propju fuq dan is-suġġett. Se nisimgħu stejjer reali mill-panel, naqsmu esperjenzi u nagħtu l-għodda u l-pariri lil min bħalissa qed ibati fis-solitudni. Se tispikka wkoll il-pożittività permezz ta' mużika u rakkonti għaliex ma tridx tgħaddi minn dan waħdek. Dan hu l-mument li flimkien noħolqu spazju fejn nisimgħu, nifhmu l-xulxin u ħadd ma jħossu waħdu. Narawkom. Din l-attività se tkun qed issir b'Risq Caritas Malta u kulħadd huwa mistieden jattendi. Dan l-avveniment speċjali organizzat minn Sara Bajjada huwa parti mill-attivitajiet ta' żmien il-miliet li qed isiru fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista u li jilħu l-qofol tagħhom bil-maratona ġbir ta' fondi ta' nhar il-ħadd 14 ta' Diċembru dan fil-waqt li jitnejn 15 ta' Diċembru. Fil-mitjum tal-Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg se ssir attività tal-massa fil-għaxija quddiem id-Dar Ċentrali.